Dak li kien id-delizzju tiegħu sfortunatament kellu jiswilu ħajtu. Darren Bosch ta' 29 sena minn San Ġwan sfortunatament tilef ħajtu waqt li kien qed jistat fiż-żona magħrufa bħala Qari Dwieb fl-Imtaħleb fil-limiti tar-Rabat. Din iż-żona hija waħda rinomata ferm ma' qatt ta' sajjieda li jmorru jistadu fuq l-irdumijiet. Immedjati kienu l-messaġġi ta' diqa fuq il-medja soċjali fosthom ta' oħtu fejn iddeskrivit lil huwa bħala bniedem tal-affari tiegħu u dejjem bitbissima fuq fommu. Min-naħa l-oħra, il-kuġina tiegħu kitbet li Darren kien l-iżjed membru tal-familja Omli b'qalb kbira u onest. Darren tilef ħajtu għal ħabta ta' 8:30 tal-ħadd filgħodu. Il-pulizija ġiet informata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha minħabba li r-raġel waqa' minn għoli minn fuq l-irdumijiet. Immedjatament intalbet l-assistenza tal-Forzi Armati ta' Malta kif ukoll ta' tim medru mill-Isptar Mater Dei u membri tal-Protezzjoni Ċivili. Fuq il-post intbagħtet patrol boat kif ukoll helikopter fejn bdiet operazzjoni ta' salvataġġ sabiex jittella minn fejn waqa'. Ir-raġel tniżżel fit-triq ta' fejn l-irdumijiet ta' Ħaddingli fejn ingħata l-ewwel għajnuna, iżda sfortunatament ġie ċertifikat mejjed fuq il-post mit-tabib tal-emerġenza. Għal-ħabta ta' 11 wasset il-karozza tal-mejtin li ħadet lir-raġel il-kamra mortwarja fl-Isptar Mater Dei sabiex issir l-awtopsja. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Aqsa Rachel Montebello li marret fuq il-post sabiex tmexxi inkjesta mejjuna minn diversi esperti li nħattru sabiex jassistu fl-inkjesta maġisterjali. L-investigazzjonijiet dwar dan l-inċident li qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett għadhom għaddejjin.